Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. X'indaħal Pietru fid-dar ta' Kornelju, tammar jilqgħu u intefa' b'riġlejh jagħtih qima. Imma Pietru qajmu u qallu: "Qum, jien bniedem ukoll." Pietru qabad jitkellem u qal: "Issa tassew qiegħed nifhem li Alla ma jħares l-inwiċċ ħadd, imma jilqa' lil kull min għandu l-biża' tiegħu u jagħmel is-sewwa, ikun milliema poplu jkun." Meta Pietru kien għadu qiegħed jgħid dan, l-Ispirtu Santu niżel fuq dawk kollha li kienu jisimgħuh. Dawk li kienu marru ma' Pietru, Lut li kienu hemmnu, staġbu kif Alla sawwa bid-don tal-Ispirtu Santu fuq il-pagani wkoll għax semgħuhom jitkellmu bil-ilsna u jfaħru l-kobor ta' Alla. Imbagħad Pietru qal: "Jista' xi ħadd jiġħad l-ilma tal-Magħmudija lil dawn in-nies li ħadu l-Ispirtu Santu bħalma ħadnieh aħna wkoll?" U ordna li jitgħammdu fl-isem ta' Kristu. Imbagħad huma talbuh jibqa' għal ftit jiem magħhom. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel il-ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu filena, ifirħu u għannu. Il-mulej wera l-ġustizzja tiegħu lill-ġnus. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb hu mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla hu mħabba. Dan deret l-imħabba ta' Alla fina. Għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna l-Alla imma għax ħabbna hu. U bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal ġnubietna. Alleluja, Alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Alleluja, Alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena, jibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu, se jagħtilkom ħbieb għax kull ma smajt minn għand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikkmandakom li tħobbu lil xulxin." Dan hu s-sitħat tal-għid u l-qari llum jitkellem kollu fuq il-grazzja ta' Alla. X'inhi l-grazzja? Il-grazzja hi mod kif Alla juri mħabbtu lid-dinja u jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu biex insibuh u ta' kuljum inkunu eqreb lejh. L-imħabba ta' Alla mhix xi ħaġa li nirsistu aħna għalija jew naqilgħuha bid-dritt, hija rigal li qatt ma jistħoqilna. L-imħabba ta' Alla nsejħula inkundizzjonata għax jiġri x'jiġri u jħobbna. U ma jħobbx biss lil dawk in-nies li naħsbu li huma tajbin u jħobbna l-koll u qatt ma jaqta' qalbu minna. Alla ma jistax jagħmel mod ieħor għax Alla huwa mħabba. Imħabba dejjema, imma aħna xorta ma nistgħux nagħmlu li jfet lilna għax naħsbu li xorta ħajħobbna. Irridu nażlu ngħidu iva għar-rigal tiegħu. Jekk nirrifjutaw l-imħabba ta' Alla, hu ma jaqafx iħobbna, imma aħna ninfirdu minnu għax inkunu għarrabna ir-rigal. Kif ngħidulu iva lil Alla għar-rigal ta' mħabbtu? Ġesu jgħidilna, jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi,
intom tibqgħu fimħabti. Jeħtieġ nobdu l-kmandament tiegħu li nħobbu lil xulxin. L-imħabba lejn xulxin ma tfissirx biss li noqogħdu nitgħanqu u ngħidu inħobbok, irridu nippruvaw ngħinu lil xulxin insiru qaddisin, inpoġġu l-oħrajn qabilna u nagħmlu x'inhu taġita għalihom. Ngħidu aħna tista' tkellem lil xi ħadd li jħossu waħdu għax dak jgħinu jħossu maħbub u ħaġa sewwa. Tista' tgħin lil ġenituri tiegħek inatfu. Hekk jarawk tagħti każ u din ħaġa tajba. Tista' titbissem lil ta' madwarek u xxeret il-ferħ. Għax din ħaġa sewwa, dawn kollha huma modi tajba kif tgħid iva għall-ikbar rigal li xi ħadd qatt jista' joħlom ir-rigal tal-imħabba perfetta, dejjema u inkondizzjonata ta' Alla. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!